Nsellmilkom sinjuri għal dan il-programm dwar il-kontra-evoluzzjoni u l-lum ħanaraw il-relazzjoni bejn il-Madonna ta' Fatima u l-kontra-evoluzzjoni. Kif rajna anki l-ġimgħa l-oħra, il-dimensjoni spirituali ma tistax tħallija barra minn din il-ħidma li qegħdin nagħmlu u speċjalment il-messaġġ ta' Fatima wieħed mill-iktar messaġġi reżonanti ħanajdu hekk illi minnu involut fil-ħidma kontra-evoluzzjonarja irid anke devozzjoni Marjana hija xi importanti ħafna. U issa ħnaraw il-filmat u ħanaraw ser jgħidilna dan il-filmat u mbagħad niddiskutu xi punti li jqumu minnu. Il-ġlieda kontra-rivoluzzjonarja tidher impossibbli li ntrebaħ hekk kif kollox jinsab kontrina, imma aħna għandna sur u fortizza qatt mirbuħa favur tagħna, is-Sinjura il-Verġni Birka Signa Marija. Fil-bidu tas-seklu 18 kellek Qaddis li mhux biex ra l-mewġ rivoluzzjonarju li kien ġej, iżda ħabbar li wara dan kollu qatt jirbaħ dak li hu sejjaħlu ir-Renju ta' Marija. X'inhu dan ir-Renju? Skont De Montfort kien permezz tal-Verġni Marija mqazza li Ġesu Kristu dir fid-dinja, għal darb'oħra huwa permezz tagħha li jrid isaltan fid-dinja. Skont dan il-Qaddis, din is-saltna ta' Marija mhix l-aħħar tad-dinja, imma se jkun perjodu ta' paċi għall-Knisja u l-popli fejn il-liġi ta' Kristu tkun suprema. Dan iseħħ meta Omm Alla titpoġġa fuq il-qlub tal-bnedmin bħala reġina u tissottomettihom għal ħakma tal-bina il-kbir u prinċipesku. Dak il-jum, jikteb De Montfort, se jibda biss meta d-devozzjoni li jgħallem tiġi mifhmuha u prattikata. Ut avvenjat Regnum tuum, advenjat Regnum Mariae. Mulej, biex tiġi s-saltna tiegħek, tiġi r-Renju ta' Marija. Dan se jkun perjodu ta' fidi u għaddisin li qatt ma rajna bħalu. Kollox jindika li l-profeżiji ta' Fatima jieħdu din it-tip ta' direzzjoni. Meta l-perjodu ta' taqlib li jibdew mill-iżballi tar-Rivoluzzjoni Russa jifirxu l-iżballi li jkunu ħakmu dak il-pajjiż, jiġifieri l-komuniżmu. Minħabba dawn l-erruri se jkun hemm tbatija kbira u ħsara materjali imma fuq kollox spiritwali. Din is-sitwazzjoni rajniha bil-firxa tal-komuniżmu kif ukoll foram oħra ta' Marxiżmu fl-isfera mhux biss politika u ekonomika imma wkoll f'dik kulturali. Fuq kollox rajna infiltrazzjoni fil-Knisja. Iżda f'Fatima il-Madonna għamlet weda, il-qalb tiegħi toħroġ rebbieħa. Din il-weda tidwi u timxi ma' dak li tħabbar dwar ir-Renju ta' Marija. Iżda Plinio jitkellem dwar perjodu li jiġi qabel dan ir-Renju li sejjaħlu l-Bagar. Il-Bagar huwa perjodu ta' konfużjoni u konflitti li għandu jiġi qabel il-perjodu tar-Renju ta' Marija u l-paċi li se jġib miegħu. Infatti, din il-kelma għandha oriġini Franċiża u tfisser konflitti jew konfużjoni. Dan kollu huwa riżultat tad-djufija tagħna u l-ħażen li kapaċi noħolqu, imma dejjem irridu nittamaw fit-trionf tal-Immakolata. Plinio kien influwenzat ħafna mill-kitbiet ta' San Louis de Montfort u l-kitba tiegħu dwar il-vera devozzjoni lejn Marija. Jidher li Plinio bħal San George Preka kien influwenzat ukoll minn dak li kien jgħid San Vincenz Ferreri, speċjalment dwar il-konfużjonijiet li kienu se jidhru fl-aħħar żminijiet. Għalhekk, wieħed jista' jgħid li l-Bagar se tkun il-quċċata tal-Revoluzzjoni, fejn il-qofol ta' dan tkun ir-Revoluzzjoni fil-Knisja Kattolika. Id-dinja tinfena b'konflitti politiċi, kulturali, katastrofi naturali u effetti oħra, hekk kif ereżiju ta' ħwid igerxu u jikkonfondu l-Knisja u l-Istat. Għal Plinio, dak li fadal huwa fdal ta' dak li kien qabel ir-rivoluzzjonijiet. Huwa dan il-fdal li bħaleku qatt jidwi u jsejjaħ il-bnedmin lura l-fedeltà, bħaleku ta' qampena li mill-bogħod għalkemm xkejkna jiżdied u jibqa' jsejjaħ f'konsistenza. L-rivoluzzjoni hija xi ħaġa li taffettwa l-fidi, il-Madonna stess sejħitilha r-rur. Allura il-kontra-rivoluzzjonarju ta' veru irid ikun devot ta' Ommna Marija, jiġifieri jgħid ir-Rużarju kuljum, jgħix ħajja sagramentali speċjalment li jattendi regolarment għall-qrar u l-Ewkaristija u li jkun ta' eżempju billi jevita dak kollu li huwa rivoluzzjonarju. Bħal kruċjati ta' qabel,
Il-kontrarivoluzzjonarju huwa gwerrier ta' qalb ta' Ġesu, iżda wkoll ta' Marija Santissima, Om il-kontrarivoluzzjoni. Filip, nistgħux nsellem il-Filip il-President Filip Bitis u Filip Bit il-President tal-Assoċjazzjoni għad-Difiża tal-Ċiviltà Nisranija Pro Malta Kristjana u ħanam ftit dom ħana diskutu daqsxejn dak li rajna u għajmu xi ftit punti. Għaliex Fatima u l-kontrarivoluzzjoni huma ħaġa waħda, speċjali x'inhi din ir-rabta bejn Madonna ta' Fatima u l-kontrarivoluzzjoni, il-kunċett ta' kontrarivoluzzjoni. Għax ħafna drabi ħafna nies il-Madonna ta' Fatima jaraw jisimgħu hekk id-dera tal-Madonna, il-Madonna tgħid ir-rużarju, tgħid it-tfal biex jgħidu r-rużarju u daqshekk. Imma il-messaġġ eżatt kif inhu kontrarivoluzzjonarju? Il-messaġġ huwa kontrarivoluzzjonarju għaliex Marija Santissima fl-1917 ġewwa l-Portugal meta deret quddiem dawk it-tliet verġenti Francesco, Lucia u Ġaċinta għamlet ċara illi kien ġej il-kastik fuq il-bnedmin jekk ma jerġgħux lura għal prattiċi insara fil-ħajja tagħhom. Sa dak il-messaġġ fih innifsu huwa l-qofol tal-battalja spiritwali li il-kontrarivoluzzjoni kattolika qiegħda tagħmel. Parti minn hekk, Marija Santissima qalet jekk il-bnedmin ma jikkonvertux, ir-Russja sejra tferrex l-iżbalji tagħha mad-dinja u ħafna pajjiżi ħajjiġu eliminati qalet, annihilated bl-Ingliż qalet, bir-rovina ta' eluf u miljuni ta' rwieħ. Again, dak huwa messaġġ li fl-essenza tiegħu huwa messaġġ kontrarivoluzzjonarju. X'hekk tieħu il-messaġġ kollha ta' Marija Santissima ġewwa Fatima fejn talbet it-talb tar-Rużarju għall konverżjoni tal-bnedmin, l-importanza tal-indiema u l-penitenza. Jew nikkonvertu jew insofru il-kastigi. U għalhekk aħna il-kontrarivoluzzjonari kattoliċi għandna dik id-devozzjoni li Marija Santissima għax hija letteralment il-patruna tal-kontrarivoluzzjoni kattolika. U l-konsegwenzi fit-Plinju se jitkellem fuq il-bagar, il-perjodu ta' qabel ir-Renju ta' Mari li jkun hemm dik il-konfużjoni ħanajdu hekk li illum il-ġurnata qegħdin ngħixuh dak dan iż-żmien. Żgur, u qed ngħixu il-kastigi illi wedet Marija Santissima x'il-bnedmin u l-umanità ma konvertux. Fejn tgħidli hawn min jgħidlek imma talbet il-konsakrazzjoni tar-Russja lill-qalb immakulata tagħha. U apparentement saret il-konsagrazzjoni Papa Franġisku, imma talbet affarijiet oħrajn ukoll. U sfortunatament l-affarijiet l-oħrajn li talbet ma tajniex widen. Il-komunjoni tal-ewwel 5 sibtijiet ta' kull xahar għal 5 xhur konsekuttivi. It-talb tar-Rużarju, l-indiema u l-penitenza li tagħmel literalment sagrifiċċji fil-ħajja tiegħek. Fejn qed naraw l-indiema u l-penitenza bil-liġijiet antikristjani li qed jgħaddi mhux biss Malta mill-Unjoni Ewropea, fejn l-indiema u l-penitenza. Ġifieri il-bagar dak taħwit kollu huwa parti mill-kastik li Marija Santissima wedet, però għal grazzja t'Alla għandna dik il-weda tagħha li fl-aħħar il-qalb immakulata tagħha titrionfa minkejja il-fatt li l-umanità ma kkonvertix. Issa, ir-Renju ta' Marija allura x'qed netkellimna konverżjoni ir-Renju ta' Marija. Din hija weda. Kultant nies jaqtolek qalbek jgħidulek imma anke nies tajbin jgħidulek imma tant hawn ħażen. Dal-aħħar nismagħha minn ċertu nies imma tant qed nara ħażen, nara taħwit, nibda naqta' qalbi u kif jista' jkun dil-weda tal-Madonna. Speċi aħna quddiem din is-sitwazzjoni taqtih il-qalb kultant meta tara ċertu ħażen li dejjem jiżdied. Mhux biss fuq livell individwali ta' nies imma anke fuq livell soċjali, speċjalment fuq livell soċjali. Illum il-ġurnata qed nitkellem anke saħansitra jitkellmulek nies li llum soċjetà post-Kristjana. Illum għaliex aħna għandna dil fiduċja sħiħa li r-Renju ta' Marija ħajjiġri. Għaliex minnu ġenwinament nisrani u ġenwinament kattoliku nisrani bil-fors irrid ikollu devozzjoni lejn Marija Santissima u bil-fors irrid jaċċetta il-fatt li l-qalb immakulata ta' Marija sejra titrionfa. U jekk huwa sħiħ fil-fidi,
huwa b'saħħtu fil-fidi, m'għandux għalfejn jaqta' qalbu jiddispra u daw l-affarijiet. Għalfejn. Wara kollox, ejja naraw l-istorja. Fl-istorja Alla kien jibgħat il-profeti biex jitkellem mal-poplu ludi u jgħidilhom il-messaġġ tiegħu biex jindmu dawn l-affarijiet. Imma meta bat l-ommu stess. Ir-reġina tal-profeti biex tgħidilna fl-1917 illi kien ġej il-kastik jekk il-bnedmin ma jikkonvertux. Kif ma nemmnux? Kif jista' jkun? Mela Marja Santisma qatt gidbet. U mela Alla jikdeb. Ġifieri, meta nara nies jaqtaw qalb orrajt hija reazzjoni umana. Naturali u kollox ser ħażin u ħallin u xbajtu da. Imma fl-istorja hemm żewġ tipi ta' bnedmin. Kontattilek dik hemm il-darba. Hemm il-bnedmin li jitħallu jitkaxxru mal-kurrent għax jaqtaw qalbhom. Mbagħad hemm il-bnedmin li jibqgħu bil-wieqfa. Quddiem il-kurrent jibidlu l-kors tal-istorja. Dak huwa l-kompitu tal-kontrrivoluzzjonarju li huwa devot ta' Marja Santissima, illi jibqa' bil-wieqfa jiġġieled kontra dawn il-kurrenti kollha modernisti, soċjalisti, liberali, antikattoliċi, multikulturali li jaqirdu dak il-ftit ftalijiet taċ-ċiviltà nisranija li fadal dal-pajjiż. U dak huwa l-eżempju rridu nsegwu. Pro Marta Kristjana ħarġet ktieb, l-oriġinali kien miktub minn Antonio Augusto Borrelli, l-ikbar espert fuq id-deritt ta' Fatima, kien Brażiljan raħfillu 100 sena u nofs ilu. Huwa meqjus bħala l-akbar espert u riċerkatur fuq l-istorja ta' Fatima u aħna preparajna il-verżjoni bil-Malti ta' ktieb tiegħu Fatima passat jew futur. Ħaġa oħra li ħaġa li kien semmi anki f'sib punti għaliex ħafna drabi tissib nies speċjalment ikunu influenzati minn ċertu tagħlim protestant, anki si huma kattoliċi minħabba l-influenza tal-letteratura protestanta u anki ċertu gruppi ta' dik id-denominazzjoni. Dak imma bħala għalfejn noqogħdu nenfasizzaw tant lil-Marija għaskaptu ta' Ġesu, speċi donhom jgħidu qed neżaltaw il-Madonna u nwarbu lil Ġesu. Ovvjament, ħnaf bħala kattoliċi mhux hekk, il-fatt imma din ħaġa tqum. Hija verità din li min hu devot tal-Madonna qed jinjora lil Ġesu? Le, għax minnu devot tal-Madonna qed jitlob għall-interċessjoni tal-ikbar qaddisa li qatt kellna quddiem bina. U għandna eżempju ċar fil-Vanġelu fej Marija Santisma għamlet interċessjoni għan-nies quddiem bina fit-tiġ ta' Kana, meta spiċċalhom l-inbit. U meta spiċċalhom l-inbit, il-manager għaw tal-catering, insomma, ta' dak iż-żmien, għalla spiċċa l-inbit, ma ħanabdu nagħmlu, msiken narajjes u da u kollox. U di marret għand bina, u għaltlu m'għandhomx iktar inbit. U Alla ta' fil-risposta li ta' isma' iż-żmien tiegħi għadu ma wasalx. Laqqas kien għadda sekonda meta għal dawn il-kliem daret fuq il-waiters u daw għaldhom għamlu dak li għajdilkom u ġviri. Marja Santissima kienet taf illi u kien mhux jobdi imma kien ħajati widen. U fil-fatt uħut mit-teoloġi l-ikbar teoloġi kattoliċi jgħidu illi Alla ma jista' qatt jirrifjuta la xejn il-Marja Santissima. Meta nivveneraw Marja Santissima u dik gidba tal-protestanti illi naduraw aħna nivveneraw il-Marja Santissima, Marja Santissima hija kreatura umana bħalna, imma hija mhux biss l-ikbar qaddisa ta' Knisja, imma hija umalla. U meta għandek persuna umana umalla, hija naturali li titlob dik il-persuna umana biex tinterċedi u tagħmel interċessjoni għalik. Fil-fatt San Bernard għaddis kbir li ta' ispirazzjoni wkoll għalina, speċjalment li ngħixu fuq il-kitbit ta' Plinio, l-idea ta' li kien wieħed mill-fundatur ħanajdu ta' wieħed tal-ordni nsejt li semmi, ta' xitol, il-monaster kif ukoll Ta' Clairvaux sewwa, kif ukoll anki kien li kiteb anki regola tat-Templari. Għandu kwotazzjoni, però hemm tnej ma waħda minnhom jgħidha Dante jitfaħħa fħal San Bernard u l-oħra għala San Bernard. Waħda hija jekk trid il-pjanti mur fil-qasrija, mur għala l-qasrija, jekk trid il-Ġesu mur għand Marija.
Waħda li jisemmija Dante jgħid li qala San Bernard fid-Divina Kommedja, ma nafux hekk għali San Bernard jew kella qala Dante u tefaħħa fuq San Bernard biex tidher. Jgħid li bħal masfur ma jistax jitirmina ġwienaħ, hekk ir-ruħ ma tistax tmur il-ġenna mingħajr Marija. Ġifieri l-imħabba vera devozzjoni ta' lejn Marija ħadd wassalna għand bina Ġesu, dak huwa il-Madonna anke meta deret Fatima, anke meta tgħidilna ngħidu r-Rużarju, mhux sempliċement għalija nnifisha, imma biex naslu aħna u nikbru għax inti jekk kif tista' tħobb l-individwu jekk inti ma tkunx tħobb l-ommu. Dinha kultant tara ċertu aġir ta' ċertu jsejħulhom Kristjani, ma ostilità kbira li omna Marija u din hija xi ħaġa li tixxukkjak, speċi kif jista' jkun tħobb il-Ġesu ma tħobbx imma daw l-Evanġeliċi u Protestanti għandhom idea tant daqsxejn bażuja bir-rispett kollu ta' it-teoloġija tagħhom huwa format letteralment mhux fuq pedamenti sodi. Anki l-konċezzjonijiet reliġjużi tagħhom ma totalment żbaljati. Għaliex? Għax wara kollox dawlet Martin Luteru, Calvino u Zwingli u da. U Martin Luteru għalkemm kellu ċerti oġġezzjoni to grievances li kellu jsiru ċerti prattiċi fi Knisja fil-Medju li kienu żiena, dak qabad u mbagħad ivvinta dottrini ġodda. Hekk. Kważi ħoloq reliġjon ġdid. U l-problema li ktamma tbedu fej Luteru kien kellu traċċi ta' Kattoliċiżmu anki imma mbagħad iktar beda żmien iktar bdew imorru Lilin. u lillum il-ġurnata għandek knejjes evanġeliċi li huma għastamlu ma knejjes. Asfad bil-kemm tajt dawn huma knejjes. Ġifieri din xi ħaġa li hija inkwetanti. Allura il-vera devozzjoni lejn Marjana, speċjalment ir-Rużarju, għaliex huwa tant importanti li ngħidu r-Rużarju, x'ħafna nies jgħidu lek ara jiena r-Rużarju naħtedjanti għajjini, nkun għajjin u ħafna drabi jiġrilek hekk Veru. imma għaliex huwa tant importanti r-Rużarju u l-Madonna tant enfasizzatu? Għaliex hija tant importanti għax din il-prattika kienet ingħatat mill-Madonna kif taf daqs li San Dominku fil-Medjuevu, ġifieri tant kienet importanti it-talb tar-Rużarju li tagħtu lil San Dominku, mbagħad San Dominku u l-Ordni Dominikana ferxu din il-prattika, imma hija talb illi jekk tiġbor ir-Rużarju ġifieri dak il-missierna l-10 Ave Marijiet u l-Glorja, letteralment ġibu l-qofol tal-Evanġelu ġofja. U jintoġob lill-Alla it-talb tar-Rużarju u t-talb tar-Rużarju jista' jbiddel anke l-kors tal-istorja. Antik eżempju żgħar. Wara l-gwerra, it-tieni gwerra dinjija, l-Awstrija kif taf inti kienet okkupata mill-truppi Sovjetiċi, r-Russi u mit-truppi alleati, l-Amerikani, il-Britanniċi u l-Franċiża, volja Franċiżi tilfu fil-gwerra, imma marru ħaddu parti ta' parsi repu l-gwerra wkoll, volja Franza waqgħet mill-invażjoni ta' Hitler. U fit-twin tal-gwerra l-alleati tal-punent, Franza, l-Gran Brittanja qalu aħna lesti nerġgħu nagħtu lill-Awstrija l-indipendenza tagħha. Ir-Russi le dik ikun parti mill-blokk Sovjetiku. X'għamel kien hemm saċerdot Awstrijak Cappuccini Cappuccini, insejt ismu, magħruf ħafna kien l-Awstrija. Mar quddiem il-politikanti Awstrijaċi fuq il-parti tal-punent tal-pajjiż li kienet taħt is-sorveljanza tal-alleati u qallhom jekk nagħmlu purċissjonijiet u nitolbu r-Rużarju kull jum Awstrija tkun ħielsa. U Alla jbierek għamlu dal-kampanja ta' purċissjonijiet jitolbu r-Rużarju ġorru l-istata tal-Madonna ta' Fatima u Alla jbierek it-truppi Sovjetiċi telqu mill-Awstrija u Awstrija ħadet il-libertà tagħha. L-uniku pajjiż illi ma waqgħx wara l-portiera tal-ħadid bħall-Ungerija, l-Bulgerija u da. Għara kemmu b'saħħtu il-Rużarju, l-ikbar alma li għandhom il-Kattoliċi. Fil-fatt anke ftit snin fil-Brażil, meta kien hemm il-possibilità li jsir komunist il-Brażil, meta Plinio anke kien kiteb fuq id-difiża tal-proprjetà privata, ukoll kellek kampanji ta' Rużarju, ta' talb ta' Rużarju, speċjalment in-nisa kienu ħarġu n-nisa tad-dar jitolbu Rużarju jduru dana, ġifieri din l-arma qawwija u anke
Papa Pio V, San Pio V li għana nibnu l-Belt Valletta, kultant ħafna nies għas jirrealizzaw u siru ċertu manifestazzjonijiet oxxeni ġewwa l-belt mibnija bil-flus bil-ħallasa u bnija għaddis il-Belt Valletta. Ħafna għas jirrealizzaw għadin imma insomma. Dala, fizim l-gwerra tal-Lepanto kien l-arma prinċipali tal-insar kienet il-Rosario. Il-Rosario. Il-battalja tal-Lepanto intrebħet mill-forzi tal-kavallieri, il-forzi tal-papi, tal-Ispanjol, tal-Venezjani kontra l-Ottomani Musulmani għax kulħadd għax Papa San Pio V tolbu r-Rosario. Tolbu kridu tittefendu l-Ewropa mit-teddida Islamika, tolbu r-Rosario. U din hija xi ħaġa li hija attwali llum u dim da teddit eżistenzjali ċiviltà tagħna. Teddit mhux biss intern, ġifieri teddit ta' ideoloġiji li qed inawru sew il-pedament soċjali, ma anke il-pedament tal-Knisja. Imma anke teddit esterna għaliex qed naraw teddit ġej minn barra miċ-ċiviltà tagħna, speċjalment il-fundamentaliżmu Iżlamiku u tendenzi oħrajn, komuniżmu Ċiniż, li huma ta' teddida. Plus il-multikulturalizmu li tinfirex fil-punent, dil-mentalità illi l-kulturi huma kollha xorta u l-ebda pajjiż li kien Kristjan għandu jkollu xi vantaġġi preferenzjali ħabba l-Kristjanetu li kollha xorta li hija mhux biss gidba storika ma erezija. U qudiem dit-teddida l-arma l-iktar arma effettiva hija Rosario. Aħna Malta Kristjana minna numru ta' kif semmejna l-ġimgħa l-oħra, numru ta' Rosary Rallies pubbliċi. Niftakar l-ewwel meta konna l-ewwel darba lejlet il-manifestazzjoni tal-Gburija ngħidu hekk li kienet fl-2018 kienet tal-parata tas-Supervja. Eżatt. Kienet waħda tant kien hemm kontrina anke niftakar artikli u teddit fuq Facebook u rċevejna teddit fuq Facebook. U insulti fuq telefons u x'nafien. Li kważi tibqa' tibżat kienet il-Madonna ta' dak il-kuraġġ niftakar u kien mument li mbagħad ma ġara xejn minn dak it-teddit kollu, ġifieri ma tant kien hemm li llum ngħid li kien il-mument il-mamudija tan-nar għaliex u hemmhekk l-iktar arma effettiva titħass tara kemm hu kbir ir-Rosario għax lilna l-unika ħaġa li ħarsitna kienet il-ħarsin tal-Madonna r-Rosario għaliex ħadd ma kien jappoġġjana ġifieri. Very, very true. Ġifieri din hija realtà. Mhux tal-li hekk tal-li wara fis-snin ta' wara kull darba li kienu jagħmlu din il-parrata tas-Supervja li tant joffendi lill-Alla fit-toroq tal-belt kapitali ta' pajjiżna. Aħna dejjem ġurnata wara bħala Kattoliċi nagħmlu r-Rosario tagħna ta' reparazzjoni biex nitolbu l-maħfra tagħna mhux biss għal dawk in-nies li jieħdu sehem dik il-parata ta' Supervja, ma anke għalina kollox wara kollox aħna kollha midinbi. Anke fl-ewwel żewġ snin ta' wara jajruna mill-gazzetti u għadhom jgħidu dawk kollha faxxisti tal-li għax titlob ir-Rosario inti sirt faxxist, ma jekk irraġunaw alla jbierek, nies tax-xellug. Meta kull sena jafu li aħna ħannagħmlu Rosario tar-reparazzjoni, jista' jinjorawna kompletament fimni dawk issa jmorru jitolbu u da ġifieri. Vera l-ewwel snin kienu mamudija tan-nar, imma mbagħad tara l-ħarsin ta' Marija Santissima, speċjalment taħt it-titlu tagħha ta' Fatima. Kemm hija effettiva għalija. U salvatna kemm il-darba. Eżatt. Mek tara l-qawwa ta' Marija. Dan li ħsieb l-qawwa l-kobor ta' Tomna Marija li dejjem ħarsitna anke bħala poplu Malti. Il-festi nazzjonali ta' Malta ħafna speċjalment l-assedju l-kbir il-28 Settembru, skużawna, il-jum il-Vittorja, il-15 ta' Awwissu, meta daħal il-konvoj, ma kollha festi Marjani, iżdor l-Madonna l-poplu Malti dejjem ħarsitu. U anki dispeċi iktar dan noqqasijiet, anki daw affarijiet bħal dan. Hija ma dawk iż-żminijiet li qed issemmi dawk id-dati, il-Maltin kienu fidili lejn Alla il-maġġor parti tagħhom. Ħares lejn pajjiżna llum, ħares lejn popolazzjoni tagħna llum. Allura t-tama tagħna hi li nitolbu l-interċessor ta' Marja biex nerġgħu mmorru lura għal dak li konna fejn il-devozzjoni u mħabba Marjana. Mux tal-li jek, pero tal-li aħna nafu minkejja d-diffikultajiet, minkejja id-disfatti kollha. L-rebħa ħad tkun tagħna l-Kattoliċi, issa jekk jiena u int u l-membri l-oħra ta' ħankunu ħajjin.
Ekku. biex naraw dik ir-rebħa tal-qalb Immakolata Marija ma nafx. Ekku. Għax ħadd ma jaf il-moħħ ta' Alla. Imma nafu biċ-ċertezza illi r-rebħa finali ħad tkun tal-qalb Immakolata ta' Marija. Ekku. U b'dawn is-sibijiet nagħlqu din l-edizzjoni nistednukom anke għal programm li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. L-imħabba li Marija għandha tkun il-trademark ħanajdu hekk tan-nisrani. Għalhekk dejjem tnagħlqu dejjem ngħidu Viva Marija, viva l-qalb ta' Ġesu, viva l-kontrrevoluzzjoni. Insellmilkom għal darb'oħra. Grazzi.